kumpanija stabilita f'Malta diġà fabbrika waslet għal deċiżjoni li tagħmel investiment kbir f'pajjiżna fil-linja tal-manifattura li nefqu $50 miljun biex żviluppawha, kellhom jiddeċidu f'liema pajjiż dik il-linja ipoġġuha bħala l-iktar produttiva u minn tant pajjiżi oħrajn il-bieraħ ġejt infurmat li jażlu lil Malta. Kemm sa tnaqqas? Kemm? Għajdilna kemm, kif u meta? U jekk hux sa tnaqqas ta' kulħadd jew ta' grupp żgħir. Issa llejla għandek ċans kollu, għandek Malta qed issegwina, għajdilna ħalli nkunu nafu eżatt fejn huma s-soluzzjonijiet tiegħek. Li nixtieq nkunu nafu llum huwa kif, meta u bil-kemm. Ħanejdlek eżatt meta. Il-proposti tagħna ħanoħorġuhom fl-istess ġurnata li l-Prim Ministru ħajoħroġ il-programm elettorali tiegħu. L-aħħar li konna qed indibattu flimkien fid-debate tat-Times qal li ġejja kumpanija mill-Brażil biex tagħmel xi xogħol fuq l-ajruplani. Ma ġietx, jalla tiġi din il-kumpanija illi qiegħed isemmi. Jiddispjaċini ninfurmak li l-kumpanija li semmejt tal-Brażil effettivament ċaqalqet il-headquarters tagħha mill-Brażil u ġabita Malta u qiegħda topera minn Malta u tidħol fis-suq ġewwa l-Libja. L-iktar ħaġa tajba li jagħmel dal-gvern hija l-ekonomija relattivament sejra tajjeb. Jekk tqabbel ma' pajjiżi oħrajn, Ċipru, l-Italja, Spanja, daw kollha mhux żieda għal ħaddiema jkun hemm, ħaddiema jitkeċċew miċ-ċivil. Jekk Joseph Muscat meta jkun Prim Ministru verament jasal biex iraħħas il-kontijiet tal kulħadd, jien ma naqbilx magħha, tajba mela noqgħod attent biex ma naħlix l-ilma, għax għandna problema kbira tal-ilma f'dal pajjiż. U xi ħadd taħdejja jew whoever jaħli l-ilma kollu u jien noqgħod nissussidjah bil-kont tad-dawl tiegħi. Għax hekk tiġi, jekk traħħas għal kulħadd, hekk tfisser.